Il-Partit Popolari Ewropew, l-IPP, li fih jammar fost l-oħrajn il-Partit Nazzjonalista Malti jinsab f'nofs skandlu ieħor ta' frodi u korruzzjoni. Żvela dan is-sit awtorevoli politiko ftit tal-jiem ilu hekk kif spjega li l-prosekuturi ewlenin tal-Unjoni Ewropea qed jinvestigaw 3 persuni, 2 minnhom b'kariga għolja fl-IPP dwar użu ħażin ta' fondi Ewropej brabta mal-kampanja ta' Manfred Weber għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew 5 snin ilu. Weber u l-kap tal-IPP u qed jiġi allegat li l-istess grupp illegalment għadda flus lil 3 persuni biex jgħinu fil-prospetti tiegħu li jiġi elett. F'nofs dan l-iskandlu li inkludi wkoll dokumenti pubbliċi iffalsifikati, korruzzjoni u frodi, okrot lajn mhux ftit ir-reżenja ta' Simon Busuttil minn Segretarju Ġenerali tal-IPP u li il-lemenija ta' Weber. Fil-fatt, sorsi ta' One News spjegaw li reżenja ta' Busuttil ġiet f'mument partikolari ħafna u li komplet iżdiet id-dubji u suspetti dwar l-aġir tal-IPP brabta ma' dan il-każ. Uħut mitla sew ta' Brussell sostnu kif b'reżenja tiegħu Simon Busuttil bla marit indika li kien jaf x'inhu għaddej u li riżenja qabel kien ikun tard wisq u jkun involut aktar f'dan il-każ. Sa dan it-tant kompla jitfa' dawl fuq dan l-għajdut l-Ewroparlamentar Nazzjonalista David Casa hekk kif fil-ħarġa 3 Times għamel eloġju fil-konfront ta' Busuttil dan minkejja li taħtu inħema dan legat skandlu ta' korruzzjoni u frodi fil-qalba ta' Brussell. Kompli għamilna kburin Simon, kiteb Casa fil-gazzetta bl-Ingliż hekk kif osservaturi politiċi Ewropej sostnu li dan l-artiklu kien intis biss biex jitfak verta fuq x'kien għaddej fi żmien Simon Busuttil fih dan l-IPP u li jipproteġilu reputazzjoni politika. Dan mhux l-ewwel skandlu li seħħ taħt ir-responsabilità ta' persuni prominenti mill-Partit Nazzjonalista fih dan l-istituzzjonijiet Ewropej u li nifosthom hemm l-iskandlu tal-Qatar Gate li konċerna intħil fil-politika Ewropea mill-Qatar u li allegatament seħħ taħt imnieħer il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Hawnhekk kienu sansitra ġew żvelati messaġġi bejn Metsola u l-Viċi President Eva Kaili li kienet ġiet arrestata fuq allegazzjonijiet ta' korruzzjoni, tixħim u ħasil ta' flus mill-Qatar. Fil-messaġġi jingħad li Kaili kellha konfidenza sew ma' Metsola tant li stednita bil-familja biex ikollha biljetti għall-lob ta' tazza d-dinja li saret fil-Qatar bħal dan iż-żmien sentejlu. L-iskandli ma' Metsola ma jifqux hawn hekk kif sansitra ġiet akkużata b'nepotiżmu wara l-ingaġġat li raġel toħta bħala il-kap tal-kabinett tagħha b'salarju li jista' ilaħħaq sa 20,000 euro fix-xahar.